Fil-qofol ta' ċelebrazzjoni ta' Jum il-Vitorja, il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca għamlet żjara fuq il-monument tal-assedju l-kbir fit-Triq ir-Repubblika l-Belt Valletta. Biswit il-monument quddiem il-Qrati tal-Ġustizzja fil-Belt, il-Forzi Armati ta' Malta laqgħu lill-President li mxiet sa quddiem il-monument fejn ingħatat il-Present Arms u ndaqqet il-fanfarra. Il-President poġġiet il-kuruna f'riġlejn il-monument fejn minnu fih ingħatat is-salut tal-okkażjoni. Fit-tmiem iċ-ċerimonja, il-President ta' Malta iltaqet ma' dawk kollha preżenti, inkluż turisti, fejn qattat ftit ħin titkellem magħhom dwar l-importanza ta' din il-festa nazzjonali. Min-naħa l-oħra, il-Kumitat tal-Festi Nazzjonali poġġa l-kuruni mal-qabar tal-vittmi tal-assedju f'Forti Sant'Angelo, mal-monumenti tal-Vitorja l-Birgu kif ukoll mal-Mafkar ta' Malta rebbieħa fl-Isla. Wara marru ċ-ċimiterju tal-Addolorata fejn selmu lill-vittmi tat-tieni Gwerra Dinjija. It-8 ta' Settembru ifakkar żewġ avvenimenti importanti f'pajjiżna, ir-rebħa ta' Malta kontra l-Imperu Ottoman lura fl-1565 u l-jum li fih l-Italja waqfet tibbombardja lil Malta mill-ajru. Din il-festa pubblika timmarka wkoll il-festa ta' twelid tal-Madonna li tiġi ċċelebrata madwar id-dinja, inkluż pajjiżna. Dan hekk kif 4 lokalitajiet l-Isla, in-Naxxar, il-Mellieħa kif ukoll fix-Xara Għawdex tiġi ċċelebrata l-festa ta' Marja Bambina.